Il-bejħ fil-Black Friday ma kienx fantastiku daqskemm wieħed stenna, kien hemm stabilimenti li marru tajjeb ħafna, iżda kien hemm ħafna oħrajn li marru qar mis-sena li għaddiet, apparti l-fatt li anke l-proġetti li għaddejjin f'diversi żoni tal-pajjiż dawn ukoll affettwaw l-andament tax-xiri. Il-Kamra tal-SMEs fi stqarrija qalet li kellha rapporti mħalta dwar kif mar in-negozju fil-Black Friday fejn minkejja li xi negozji rrappurtaw riżultati pożittivi ħafna, oħrajn irrappurtaw tnaqqis fil-bejħ meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Is-setturi l-aktar assoċjati mal-kummerċ tal-Black Friday bħall-elettronika u l-appliances irrapportaw l-aħjar riżultati fil-Black Friday bil-biċċa l-kbira tagħhom jippromuovu l-offerti matul ix-xahar kollu ta' Novembru. Madankollu l-prestazzjoni tal-Black Friday kienet tiddependi wkoll fuq lokalitajiet li fihom jinsabu l-ħwienet partikolari fejn uħud ġew affettwati ħażin, speċjalment dawk il-lokalitajiet bi proġetti infrastrutturali kbar illi għadhom għaddejjin bħal Mosta. Il-Kamra tal-SMEs qalet illi it-temp kien fattur ieħor li kellu impatt fuq ix-xiri f'ċertu lokalitajiet filwaqt li kumplessi kummerċjali madwar Malta u Għawdex irrapportaw riżultati pożittivi matul il-ġurnata, pass qawwi li beda sa minn kmieni filgħodu. Jidher li l-offerti estiżi matul ix-xahar ta' Novembru ħadmu b'mod pożittiv kemm għall-klijenti kif ukoll għan-negozji u l-Black Friday reġgħet uriet li dan huwa wieħed mill-aktar perjodi importanti għan-negozju għalkemm xorta kien imħwienet il qalu li din is-sena marru ħażin.